Kieku kelli nistaqsik minu l-idolu tijak, xtejli? Minu dak jew dik il-persuna li inti tixtieq tkun palu jew pala? Forsi malli nistaqsik hekk, mill-ewwel issemmi xi footballer ta' fama internazzjonali, xi kantant jew kantanta jew artist li min jaf x'għamel bit-talent tiegħu u li min jaf kemm inti tixtieq li tkun palu jew pala? U x'inhu, żgur li f'ħajjitna għandna dawn il-persuni speċjali li fajnejna narawhom differenti minn persuni oħrajn u għandna ammirazzjoni kbira lejhom. U li kieku jkollna niltaqgħu magħhom tispiċċa tkun ħolma li saret realtà. Imma qatt tissaqsi lilek innifsek x'għandhom speċjali dawn il-persuni li nammira. Għaliex igawdu minn din l-ammirazzjoni kbira li jien għandi lejhom. Minn minndu kien żgħir, George Preka kellu persuna speċjali għall-qalbu. Trabba f'ċertu ambjent li seta' jgħinu jagħmel dan ukoll. Omu missieru minn dejjem xtaqgħu li d-disa' titfal li jallgħu ġbuja tiegħhom irabbuhom f'għożla kbira, viċin ta' din il-persuna speċjali. Is-seba' wild tagħhom kien jismu George. Kien isem xieraq ħafna x'George stess ifisser wieħed li jaħdem ir-raba. U dan George kellu jkun ħadd inbiżel li kellu jbiddel il-ħajja ta' ħafna Maltin minħabba l-persuna li kien ħobb tas-sew. Minn meta kien żgħir, ta' spiss kien jaraf li jkun ta' eżempju xieraq quddiem il-familja tiegħu jew quddiem sħabu. Mhux l-ewwel darba li kien joffri xi kelma ta' ġid li l-min ikollu bżonna. Jew li jidher differenti quddiem sħabu minħabba l-mod ta' kif jaġixxi. Ma kienx jiddejjaq juri li hu verament iħobb lil Ġesu. Ġesu. Iva, Ġesu kien l-aktar persuna importanti għalih. Meta darba minnhom kien iltaqa' ma' xi żgħażagħ, xtaq kieku din l-imħabba kbira li hu kellu lejn Ġesu jaqsama magħhom u huma jagħmlu l-istess. Dun George ma kellux xi footballer għall-qalbu, pjuttost kien ħażin fil-futbol, u lanqas ma kellux xi kantant jew artist għall-qalbu. George jew aħjar dun George kellu lil Ġesu bħala l-aktar persuna għall-qalbu. Xtaq ikun bħalu u jimxu fuq l-eżempji tiegħu. L-iktar ktieb favorit kien il-kelma ta' Alla miktuba, il-Bibja. Spiss kien imur lejn in-naħat tal-port biex kun jista' jgħallem fuq Ġesu permezz tal-Bibja. Lill-ewwel soċi, speċjalment lill-ewwel Super Ġenerali Eugenio Borch, kien ta' spiss jgħallimhom tagħlim importanti fuq il-Bibja, speċjalment fuq l-Evanġelju. Żgur li l-aktar moment importanti fil-ġurnata ta' George Preka kien il-ħin li hu jiltaqa' realment ma' Ġesu. Huma kien jitlef l-ebda ċans li jipparteċipa fil-quddies. Meta kien jitkellem ma' xi soċi u nies oħrajn, ta' spiss kien isemmi dwar l-importanza li bħala nsar aħna mmorru nipparteċipaw fil-quddiesa u nersqu lejn is-sagramenti tal-qrar u t-qarbin ta' spiss. Meta kiber, George sar saċerdot bilan li din il-missjoni komplika barra. Huwa kompla juhu ħsieb li l-min kien qed jaċċetta li jkun parti minn din is-soċjetà permezz tal-pariri, it-talb u l-kitba tiegħu. Kiteb diversi kotba u ħafna minnhom huma ndirizzati lejn il-persuna ta' Ġesu. Sa mill-ewwel żminijiet li twaqfet is-soċjetà, Dun George kellu skop ċar f'moħħu. B'din is-soċjetà, Dun George rid li barra li s-soċi jiddedikaw ħajjithom sabiex isiru qaddisin, bil-ħidma tagħhom ikunu jistgħu ħallu lil Ġesu isir magħruf min-nies mhux biss ta' Malta u għawdex, iżda tad-dinja kollha. U fl-istess ħin, Ġesu jisir maħbub. Maħbub għax hu hekk biss jistħoqlu.